Eluf ta' devoti ħolqu toroq f'diversi lokalitajiet madwar Malta u għawdex għal purċissjonijiet ta' doluri li tradizzjonalment dejjem isiru ġimgħa qabel il-jum tal-ġimgħa l-kbira. Bħal kull sena folo l-kbar imxew wara ġbija ta' Marija Dolorata u għal-bosta din tkun okkażjoni fejn il-pellegrinaġġ wara d-doluri iservi biex id-devoti jitolbu xi grazzja jew bħala ġest ta' maħfra. Għal-purċissjoni li ħarġet mill-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt Valletta attenda wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Anki f'Ħal-Qormi San Ġorġ kienu mijiet dawk li mxew wara l-vara devozzjonali tad-doluri. Jingħad li din it-tifkira tad-doluri bdiet fis-seklu 15 fil-Belt Ġermaniża ta' Kolonj. Id-devozzjoni lejn id-doluri waslet ukoll biex f'Malta bdew jitwaqfu għadd ta' fratellanzi madwar l-bliet u l-irħula tagħna. L-ewwel konfraternità tad-doluri twaqfet f'Ħalaxaq fl-1784. Fil-Belt Valletta nsibu li twaqfet fit-12 ta' April tal-1765 fil-waqt li fil-Mosta twaqfet fl-1886. Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-ġimgħa mqazza jibdew uffiċjalment nhar il-Ħadd li ġej bil-festa ta' Ħadd il-Palm. Il-ġimgħa d-dieħla mbagħad isiru ċ-ċerimonji fil-knejjes marbuta ma' ħamis ix-xirka u l-ġimgħa l-kbira, il-jum li jfakkar fil-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Intant fid-dar ċentrali, il-ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista u ta' Media Link inġebru għal qudies annwali li ssir fil-jum tad-doluri immexxija minn Fader Mark Enriquez.